Malta qiegħda ħafna viċin il-qalb tiegħi ekst tqar il-Papa Benedetto 16 meta llum iltaqa' mal-President ta' Malta Edi Fenech Adami. Matul il-laqgħa lill-President kellu mal-Papa tkellem u elenka diversi metodi kif Malta u l-Vatikan qegħdin tassew qrib xulxin. Il-President qal li xhieda ta' dan u n-numru sabiħ ta' Maltin li jokkupaw karigi importanti fil-Vatikan u madwar il-Papa. Semma wkoll id-diversi sfijiet Maltin imxerda madwar id-dinja imma fuq kollox ir-rabta qawwija mar-reliġjon li hija parti minn ħajjitna. Fil-waqt li ġeddet l-istadina tal-poplu Malti biex il-Qudusija tiegħu iżur Malta, il-President qal ukoll li l-Papa wera xewqa li l-poplu Malti jibqa' viċin ir-reliġjon. F'isem il-poplu Malti il-President ippreżenta replika tal-pittura ta' San Gilormu ta' Caravaggio li tinsab fil-Katedral ta' San Juan magħmula mill-fidda l-Qudusija tiegħu Benedetto 16. Din inħadmet minn Malti Alex Coste. Il-Papa preżenta midalja tal-Pontifikat lill-President bħala tifkira ta' din il-laqgħa. Jakkumpanjaw il-President f'din iż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru Tonio Borg u l-Ambaxxatur Tonio Ganado. Warra l-laqgħa mal-Papa l-President iltaqa' mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Tarcisio Bertone. F'din il-laqgħa saret diskussjoni dwar il-kriżi finanzjarja internazzjonali u l-bżonn li din ma tkompliex tkisser pajjiżi mhux żviluppati. Il-Kardinal Bertone wera l-apprezzament tiegħu għal mod kif Malta dejjem irrispettat u għenet lil dawn il-pajjiżi permezz tal-politika tagħha. Aktar tard, il-Kardinal Angelo Comastri, li huwa responsabbli tal-Bażilika ta' San Pietru, mexxa l-President u s-Sinjura Fenech Adami ħdejn il-qabar tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni, fejn huma għaddew ftit momenti privati ta' talb. Fil-Vatikan jgħixu madwar 700 persuna li xogħolhom huwa relatat direttament mal-Vatikan, ma dawn hemm 100 gwardja Svizzera li huma l-gwardji personali tal-Papa. Din kienet it-tielet laqata Edi Fenech Adami ma' Papa. Fil-fatt, ftit wara li laħaq mexxej tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni lura fl-1978 u kien għamel żjara lill-Papa Pawlu VI. Hekk kif laħaq Prim Ministru fl-1987 Edi Fenech Adami żar ukoll lill-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni. Din iż-żjara fil-Belt tal-Vatikan hija l-aħħar waħda uffiċjali tal-President ta' Malta il-barra minn xtutna. Fil-fatt fl-4 ta' April, Edi Fenech Adami sejtem il-Presidenza tiegħu u allura sejtem il-ħajja pubblika tiegħu. Gordon Patch, Al Net News mill-Vatikan.